flimkien silta mill-ktieb Oliver u l-mużika fil-wiet ta' Claudia Mikallef. Oqgħodu bil-għaqal, Julian, inti l-kbir, ħu ħsib ħuk. Dan kien l-aħħar kliem tal-papa minn wara r-rixtellu, hekk kif wassal lis-subien ir-razzett tan-nannu. Tux ħsiebhom Simon, qallu n-nannu fil-waqt li daħħal l-itfal il-ġewwa għall-ġurnata tas-soltu. Julian għaleb għajnejh għall-kliem tal-papa. Dejjem hekk irid jieħu ħsieb lil ħuh. Xogħol żejjed x'nervi jaqbduh, xogħol żejjed x'nervi jaqbduh. Minn mindu il-papa beda jaħdem nhar ta' Sibt ukoll, Oliver u Julian kienu jqattaw ġurnata hawn man-nannu Philip. Għal kontrarju ta' Julian li jieħu gost jagħmel affarijiet differenti, Oliver iħossu aktar komdu fir-rutina normali. Għal bidu li bdew jiġu, Oliver ma kienx ikun is-soltu tiegħu. Issa li dara jiġi r-razzett, Oliver joqgħod idur mal-annimali. Iħobb ikellimhom minn taħt l-sin, għax Oliver taf ftit kliem u kultant imisshom bil-mod jew joqgħod jagħtihom x'jieklu. Inkella kien ikun idur fil-vojt jew jimxi bil-qabża b'xi żewġ qamħiet f'idu u jkanta. U jkanta kant mill-isbaħ, kant ta' kull kwalità, ta' kull żmien u ta' ħafna kantanti differenti. Ma jiqafx ikanta. Issek radju ġieli kummenta Julian b'nofs daħka. Iżda rid jammetti li ħuh iż-żgħir kellu talent tal-mużika. Apparti li kien intonat, għal kontrarju ta' Julian li kien jistona waħda u sew. Oliver lanqas kien jilħaq jisma' nota ta' mużika d-doq. Kien iwaqqaf widnejh u jisma' b'attenzjoni kbira. Imbagħad, f'kemm ili ngħidlek, tisimgħu iħammem il-melodija jew saħansitra jkanta diska bil-lirika b'kollox. Għalkemm Julian toġbu l-mużika, l-iktar li jħobb jilgħab bil-ballun. Jagħmel il-manuvri bħal plejers tal-futbol famużi, iqabbes il-ballun b'saqaħ jew jimmiraħ lejn xi kantuniera daqs li kieku qed jiskurja f'xi lasta ġo stadium kbir. Illum, bħal dejjem, Julian qatt jagħti daqqatit lin-nannu Philip fix-xogħol tar-razzett. Telqu lin-naċ u l-moss jimirħu fl-għalqa biex jieklu l-ħaxix u għadu inatfulhom. Wara ħallew Monselsilla ħdejn il-grada tad-debba. Aktar tard, Julian mar jittawwal lil Oliver biex jara li kollox sew. Hemm kien ħdejn Rita d-debba. Kien qed jara tikol u kien qiegħed ikanta. Jien qed nisma' sew, staqsa Julian. Oliver kien qed ikanta d-diska li semgħu dakinhar għall-ewwel darba fil-karozza huma u ġejjin ir-razzett. Isimgħu x'diska ġdida ħarġet, kemm hi sabiħa, kien qalilhom il-papa iktar kmieni. Oliver insista li jerġgħu jisimgħuha eżatt wara l-ispiċċat u l-papa semmaħħilhom għat-tieni darba. Dan kien biżżejjed biex Oliver tallima bl-amment. Diġà tallima, tbissem Julian. Ġej ħaniġbru l-bajt Oliver. Wiċċ ħuh iż-żgħir xel u għamillu sinjal ta' iva b'rasu. Flimkien telqu lejn il-gallinari. Din kienet xi ħaġa rari. Oliver u Julian ma tantx kienu jqattaw ħin flimkien. Julian kien għamel żmien jipprova jġiel lil Oliver jilgħab miegħu, iżda ma kinux jaqblu. X'ħin kien jiffittaħ ħafna u iż-żgħir kien jagħmel storbju sħiħ. B'hekk Julian kien waqaf jipprova. Qata' qalbu. Hemm huma l-ħaddiema tiegħi kemm għandi għajnuna iċċajta magħhom in-nannu. Waqt li Julian u n-nannu ġabru l-bajt fil-qfief bil-galbu, Oliver qatt jipprova jilgħab mat-tiġiġ u jersaq viċin. Imma bħal dejjem ma tantx irnexxielu, kien iwerwirhom jiġri warajhom. Aqta kemm kienu jqaqgħu, iferfru ġwinħajhom u jippruvaw itiru. Povri tiġiġ. Grazzi tal-li kontu magħna naqraw flimkien.
se naqraw flimkien silta mill-ktieb Jamie u l-avventura tal-iskript, kitba ta' Claudia Mikallef. Il-kuritur kien mudlam, il-kumplament tad-dar kienet sikta, donna rieqda. Kien hemm mixja mhux ħażin għall-kamra tal-banju, mhux bħad-dar ta' Jamie fejn kollox kien viċin. Mingħajr ma kien jaf, Jamie beda jafas f'idejh l-ixkupilja tas-snien u l-istoċ tal-minta fil-kuritur b'ħitan mimlija b'dellijiet strambi. Tajt bil-biża', tajt għax kellu wisq nas. Anki r-rieħa ġod id-dar differenti. Ix-xini dar antika. Tajt għandha l-ħares. F'daqqa waħda f'dak l-ambjent ġdid, fid-dlam il-memorja tal-videos tal-biża' li kienu raw dik il-lejla bdew ġejjin kollha quddiem għajnejn Jamie. U dan x'qed jisma' ishom passi ġejjin jiġru warajh. Jamie ħakmu biża' kbir u beda jħoss kollox idur bih. Imbagħad, kif kien hekk nofsu mifxul, ra l-bib tal-kamra tal-banju. Imma donnu beda jarah jiċċaqlaq, imur il-bogħod u jerġa' jersaq viċin. X'waħda din? Imbagħad ġiet dalma sħiħa. Jamie ħass kesħa tila minn ma saqajh. Intebaħ li kien mal-art. Minn hemm kien ġejja il-kesħa. Imma din l-art tinħass differenti. Jamie ma ftakarx li kien hemm daqshekk trab mal-art fid-dar ta' Andre. Reġa' ħares fid-direzzjoni tal-kamra tal-banju. Issa l-bib kien eżatt qudiemu, imma stenna ftit. Dan mhux bib, din qisha fetħa ta' drab. X'qed jiġri? Fejn jien? Jamie beda jxoqlara għalih. Imbagħad reġa' sema' l-passi u dar malajr biex jara min kien. All-erbieħ, hawn Andre. Imma x'għandu? Xi ħaġa differenti. Xarru aktar skur u għajnejh bluni. Ejja Jeremy ħanorqdu, x'ġralek kif iċċassajt? Għallu t-tifel b'xar skur u għajnejn ċari. Jeremy? Jien mhux Jeremy, x'qed tħawwat Andre? Staqsa mgerfex Jamie. It-tifel kien pront wieġbu, Andre? Jien Alex, x'ġralek Jeremy, xi tgerfex? Mela ħabat rasek jew kompla bid-daħqa? Jamie ma rridx jemmen lil widnejh. X'kien qed jiġri? Fejn hu Andre li jafu? Din xi ċajta bħal dawk li jara fuq l-internet. U x'inhuma dawn l-ismijiet ġodda? Stenna, ftit, dawn l-ismijiet mhux ġodda. Alex u Jeremy dawn huma l-karattri tal-iskript. Imma kif jista' jkun? Dan x'taħwitu? Beda jewden Jamie. Andre jew Alex beda jirranġa xi l-ogħżor. Kien qed ilesti biex jorqod. Jamie kien mifxul, kien qed jipprova jifhem x'inhu jiġri madwaru u reġa' ħares lejn il-fetħa. Kien għadu qed jistenna li jsib il-kamra tal-banju qudiemu u jerġa' lura fil-kamra ta' Andre. Imma dad-dlam qisu mhux l-istess bħalma kien hemm fid-dar ta' sieħbu. U dil-fetħa mhux il-bib tal-kamra tal-banju żgur. Isa għandha forma triangolari. Donna fetħa ta' kamp. U dan mhux rabta taħtu, dan ramel. U fidu maċċ għandu l-affarijiet biex jaħsel snin u fidu għandu torċ. Jamie kien għadu qed iħares iċ-ċassat bħalma jħares meta jkun qed jara xi filmat fuq l-internet. Iżda din id-darba u kien jinsab fil-film verament. Andre sar Alex u Jamie sar Jeremy. Jamie donnu daħal fl-iskript. F'daqqa waħda ma kienx għadu d-direttur tal-iskript tiegħu, b'xi mod ġara xi ħaġa u Jamie sar l-attur prinċipali. Kien qiegħed fil-kamp ma' sieħbu fuq bajja, beda jħossu qiegħed f'ħolma. Imma rrid jammetti ħolma sabiħa. Issa mhux se jkun qed jikteb kif tkompli l-istorja tal-ikkampjar, iżda ħajkun qed jgħixha tassew.
Grazzi tal-li segwejtuna naqraw flimkien. Merħba tfal, nilqakom. Nispera li tinsabu tajbin. Illum ser naqraw l-ewwel kapitlu mill-ktieb Il-Misteru tal-Oġol tad-Depp li huwa miktub minn Ruth Frendon. Jew l-ewwel naraw il-ħarsetta. Pija hi orfni li tħossa mwarba minn kulħadd. Flimkien ma' kuġin huwa Sandro, tifel inċert ħafna minnu nnifsu, tiskopri passaġġ sigrit li joħodhom mid-dar ta' nannithom sa labrint misterjuż taħt l-art. Qabel ma jitlu fil-labrint isibu ruħhom f'kantina stramba. Isiru jafu bil-leġenda lokali dwar l-Oġol tad-Depp li tirrakkonta kif dan it-teżor li hu msemmi fil-Bibja u moħbi fil-Gżejjer tagħna. Imbagħad isibu mappa tat-teżor. Sadattantin nozziju tagħhom ikun qed jagħmel minn kollox biex waqqafhom. Tul l-avventura tagħhom Pija u Sandro mhux biex jiffaċċjaw diversi perikli, u forsi anke fantażmi, imma jiskopru wkoll sigriet antik tal-familja li jista' jbiddel ħajjet kulħadd. Mela, ejjew nibdew naqraw. L-ewwel kapitlu jismu Il-Passat imbiet. Malta 1947. Fanal wieħed. Imbagħad 2, 3, 4. Għallima u grupp ta' studenti ta' 10 snin bl-uniformi tal-iskola daħlu jesploraw labrint taħt l-art. Imxew f'passaġġi mdawlin b'xemat impoġġija fi xquq tal-blat. Sa fl-aħħar l-għallima għamlet sinjal biex it-tfal jifqu jinġabru madwarha. Tfal skont leġġenda antika dawn il-passaġġi taħt l-art jiffurmaw parti minn labrint sigriet li jibqa' dej taħt il-Gżejjer Maltin kollha, bdiet tgħid hekk kif ħarset madwarha biex tara jekk l-istudenti kienu attenti għall-kliema. Ma kellix għalfejn tinkwieta xuxuħ it-tfal kienu mixawlin bl-eċitament. Dan ifisser li tridu toqgħodu attenti li ma tintilfux u għalhekk importanti li tibqgħu mal-grupp spjegat hekk kif komplit biżjara bit-tfal mexjin f'linja warajha. Il-labrint kien isaħrek. Biqtar tal-ilma neżlin mis-saqaf, bil-ħitan jixelu jgleqqu b'mod kważi tas-seħer, b'dellijiet jisfnu hekk kif il-fanali kienu qed jixxenglu mal-passi kurjużi tal-grupp. Kulħadd kien moħħuf ta' madwaru. Anzi biex inkunu aktar preċiżi, kulħadd ħlief tifel li waqa' lura sa ma spiċċa nfiret mill-grupp. 3, 6 tużżana, 2 tużżani passi wara, it-tifel kienet iduru jaqgħad il-bot mill-kumplament ta' sħabu. Fl-aħħar niżel il-basket li kellu mal-art fetħu u minnu ħareġ mappa. Studja għal ftit ħin qabel ma rħila pass deċiż jimxi mal-passaġġi twal. Imdallmin, silenzjużi, misterjużi. Ma nkwetax dwar l-għalliema u tfal l-oħra. Ma ħarrex madwaru biex jammira l-post affaxxinanti li kien jinsab fih. Lanqas induna li kien nesa l-baskett tiegħu mal-art.
Għat-tifel dak li ħin kull ma kien jeżisti kien dak is-salib fuq il-mappa. Biss. U bekk wasalna fit-tmiem tal-ewwel kapitlu. U issa ħansaqsikom xi mistoqsijiet dwar il-kapitlu li għadna kemm qrajna. Fejn marru tfal tal-iskola flimkien mal-għalliema? Iddeskrivu kif kien il-labirint. X'taħsbu li kien ifisser is-salib ta' fuq il-mappa? Taħsbu li t-tifel se jirnexxielu jasal sas-salib? X'taħsbu li ħajsib hemm? Kif taħsbu li se tħossa l-għalliema x'in tinduna li t-tifel m'għadux magħhom? Kieku kontu fl-istorja, kontu tagħmlu bħat-tifel u titilqu minn mal-bqija tal-grupp? Jew kontu tibżgħu tagħmlu hekk? U fl-aħħar, kif taħsbu li se tkompli din l-istorja? Grazzi tal-li kontu miegħi tfal. Nispera li ġbitkom din l-istorja. Inselmilkom u narakom darb'oħra.